Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Iġbar hawnhekk dalodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Illum hija ġurnata ferjali u se niċċelebraw il-quddiesa għal vokazzjonijiet saċerdotali skont il-Vanġelu tal-lum. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ Franz Tewma. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek mulej ħniena. Int kollok tieba mal-midin bejn Kristu ħniena. Int avukat tagħna qudiem il-Missier mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dlubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti jipprovdejt rajja għal poplu tiegħek. Sawwa fil-Knisja tiegħek l-Ispiritu tal-pjetà u tal-qawwa biex irawwem ministri xierqa tal-altari tiegħek u jqajjem difensuri qalbina u twajba tal-Evanġelju tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Hosea. Dan jgħid il-mulej. Huma ħattru slaten f'Iżrael, iżda dan ma kienx ġej minni. Għażlu l-prinċpijiet bla ma kont naf jien. Il-fidda u d-deb tagħhom dewbuhom f'idoli għal erda tagħhom stess. Nistmerru l-oġol tiegħek Sammarija, il-korla tiegħi xelet għalik. Kemm se jdumu wlied Iżrael bla ħila li jissaffew? Dak għamlu raġel tas-sena, dak mhuwiex Alla. L-oġol tas-Sammarija għad isir frak. La darba huma jiżiraw ir-riħ għad jaħżlu rriefnu. Il-qam ma jsebilx, ma joħroġ tqiq minnu, u jekk isir jibilawh il-barranin. Efraim kattar l-artali biex jidneb, artali biex jidneb saru għalih. Kiku kelli niktiblu bl-eluf fil-liġijiet tiegħi, kiku jqisuhom liġijiet tal-barranin. Jistaw joffru l-vitmi u jiklu l-laħam, l-mulej ma joġbux xejn. Għat jiftakar fi ħżunitom u ħtijietom jikkastigom, lejn l-Eġittu għat jerġaw imorru. Il-kelma tal-mulej. Izrael it-tama fil-mulej. Fismewit u Alla tagħna u jagħmel kull ma joġbu. Fidda u deb huma Allat tagħhom, xogħol ta' jdejn il-bniedem. Iżrael it-tama fil-mulej. Għandhom il-fom u ma jitkellmux. Għandhom l-għajnejn u ma jarawx. Għandhom il-widnejn u ma jisimgħux. Għandhom il-mnieħer u ma jxommux. Iżrael it-tama fil-mulej. Għandhom l-idejn u ma jismissux. Għandhom ir-riġlejn u ma jimxux. Bħalhom ikunu dawk li għalmuhom u dawk kollha li jittamaw fihom. Iżrael it-tama fil-mulej. Iżrael it-tama fil-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħhom. Dar Aaron it-tamaw fil-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħhom. Iżrael it-tamaw fil-mulej. Alleluja, alleluja,
Alleluja. Jina raj it-tajjeb jgħid il-mulej. Jina naraf in-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Għari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien in-nies ġabu quddiem Ġesu wieħed imbikkem maħkum mix-xetan. Ġesu keċċa x-xetan u l-imbikkem qabad jitkellem. In-nies staġbu u bdew jgħidu ħaġa bħal din qatt ma deret f'Iżrael. Imma l-Fariżej qalu dan bis-saħħa tal-prinċep tax-xaten qiegħed ikeċċi x-xaten. Ġesu dar l-bliet kollha u l-irħula jgħallem fis-sinagogi ixanda l-Evanġelju tas-saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. Ra n-nies u tħassarhom għax kienu mdejqa u mitluqa bħal naċ bla raj. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu il-ħsad huwa kbir, iżda l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Aħna li niġu l-Knisja għandna ħafna vantaġġi, għandna ħafna parkiet. Imma kemm hu faċli li tivvinta l-idoli. Kemm hu faċli li anke affarijiet għad-disejn tagħmilhom idolu. Ara, il-bniedem għandu ħabta jagħmel l-idoli. L-ewwel lezzjoni tal-lum il-profeta Ożeja jagħtiha bl-aħrax kontra l-idolatrija. Huma ħatlu slaten f'Iżrael. Iżda dan ma kienx ġej minni, ma konsultawx lil Alla, għamlu minn moħħhom. Għażlu prinċpijiet bla ma kont naf jien. Ara, dak li ma jsirx frott it-talb faqda Alla, dak huwa żbaljat. Il-fidda u d-deb tagħhom dewbuhom f'idoli għal-qelda tagħhom stess. Nistmerru l-oġol tiegħek Samarija, il-kolla tiegħi xelet għalik. Għamlu l-oġol tad-deb. Ara, il-bniedem joħloq l-idoli ħafna drabi biex ikollu lill-Alla viċin tiegħu. L-idolu huwa viċin. Tista' tieħdu fejn trid, tista' żefflu, tista' tpoġġih frokna. Alla huwa differenti imma. L-Alla ma tistax iżeffnu, ma tistax tagħmlu fejn trid. Ma tistax, ara. Il-kolla tiegħi xelet għalik kemm se jdumu li Iżrael bl-aħira li jissaffew. Dak għamlu raġel tas-sena, dak mhuwiex Alla. L-oġol tas-Samarija isir frag. Alla kontinwament jenna biex neħilsu mill-idoli tagħna. Kemm norbtu affarijiet ma' qalbna, kultant anki daqsxejn ta' annimal, daqsxejn ta' pet. Tagħmlu idolu. Anki daqsxejn ta' oġġett, kultant nagħmlu idolu. Ara nintrabtu miegħu qisu isir l-iskop ta' ħajjitna. Is-silta tal-Vanġelu. Qegħdin naqraw bħalissa mill-Vanġelu ta' San Mattew u Ġesu jagħmel miraklu ieħor. Hawnhekk San Mattew qiegħed jiġbor ħafna mirakli ma' xulxejn. Illum ifejjaq lil wieħed imbikkem maħkum mix-xitan. U Ġesu keċċa x-xitan u l-imbikkem qabad jitkellem. Ara reazzjoni tan-nies, konċ għandek f'qalbek. Hekk tirreaġixxi.
In-nies staġbu u bdew jgħidu ħaġa bħal dejn qatt ma deret f'Iżrael. Kellhom spiritu tajjeb ġewwa fihom. Imma l-Fariżej qalu dan bis-saħħa tal-prinċep tax-xaten qiegħed ikeċċi x-xaten. Ara kellhom spiritu ħażin ġewwa fihom. Skont l-ispirtu li hemm ġewwa fik. Imbagħad għalina San Mattew, Ġesu daħal l-bliet kollha u l-irħula jgħallem fis-sinagogi għandha l-Evanġelju tas-saltna u fejja. Kull xorta ta' Mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. U jgħidilna San Mattew ra n-nies u tħassarhom Ġesu. Għax kienu qishom naċ bla raj. Kemm interessanti din it-tixbieħa. Kienu qishom naċ bla raj, bla sens. Bniedem bla sens f'ħajtu. Imbagħad qal id-dixxiepli tiegħu. Il-ħsad huwa kbir iżda l-ħaddiema ftit. Itolbu mela li sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għall-ħsad tiegħu. Mela Ġesu għalhekk jibgħat l-apostli. Il-vokazzjonijiet huma sinjal tal-ħniena t'Alla biex jagħtu sens lil bnedmin. Kemm interessanti din. Alla jibgħat is-saċerdoti, jibgħat il-patrijiet, is-sorjiet, il-vokazzjonijiet. Għalfejn? Għax jitħassar lil bnedmin. U dawn għandhom il-missjoni li iħendu għal bnedmin, ifejqu, jedukaw, jgħalmu, il-kaċċu l-idoli, ineħħu l-idoli minn qalb il-bniedem. Għax huma sinjali tal-ħniena t'Alla. Il-ħsad huwa kbir iżda l-ħaddiema ftit. Itolbu mela li sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema fil-ħsad tiegħu. Ħanagħmel l-aħħar kumment. Naf nies li jitolbu għas-saċerdoti, li jitolbu għas-saċerdoti tagħhom. Naf nies, jgħidu Fada jien nitlob għalik, nitlob għalik. Jitolbu għas-saċerdoti tal-parroċċja tagħhom. Imma tgħid dawk li jikkritikaw il-qassejs huma inqas jew iktar. Dawk li jikkritikaw u jmaqdu l-qassejs l-Knisja huma iktar jew inqas minn dawk li jitolbu għas-saċerdoti. Kemm ħaġa sabiħa nitolbu għas-saċerdoti tagħna, nitolbu għall-vokazzjonijiet. Naħseb li l-impenn tagħna nisrani għandu jkun li nitolbu. U fost affarijiet oħra nitolbu għall-vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi, nitolbu għall-missjonijiet u nitolbu għall-laqda tal-Knejjes. Dawn it-tliet talbiet naħseb għandhom ikunu priorità għalina. Nitolbu għall-vokazzjonijiet saċerdotali, nitolbu għall-missjonijiet u għall-vokazzjonijiet u għall-missjonijiet u nitolbu għall-laqda tal-Knejjes. Kemm ħaġa sabiħa kieku niftakru kuljum nitolbu għal dawn l-intenzjonijiet. Il-mulej Ġesu ġie biex jeħles il-bniedem minn kull xorta ta' jasar. Permezz tiegħu mresqu quddiem Alla il-missier ta' kull tieba dawn it-talbiet tagħna. Sabiex fl-isem ta' Ġesu il-Knisja tkompli twettaq sinjali u mirakli għas-salvazzjoni tal-bnedmin nitolbu. Ismana sabiex il-ħidma bla waqfien għas-salvazzjoni tad-dinja tqanqal dejjem qlub ġenerużi biex jagħtu ħajjithom lil sejt il-ħsad nitolbu. Sabiex kull bniedem jaraf li Alla ħalqu biex jagħmel il-ġid lil kulħadd u ħsara lil ħadd nitolbu. Sabiex il-komunità nisranija li tinġabar f'din il-Knisja tkun sinjal li jidher tal-imħabba ta' Kristu f'dawn l-inħawi nitolbu.
Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija tina li nkunu tal-laba għal vokazzjonijiet, għal missjonijiet u għall-għaqda tal-Knisja nitolbu. Nitolbuk għal dawk li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għalunna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna, nitolbu għal dawk kollha li llum se jżuru dan is-santwarju għażiż jippreżentaw lil Omna Marija it-talbiet u r-ringrazzjamenti tagħhom, nitolbu għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djar u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbuk tagħtina aktar vokazzjonijiet saċerdotali, reliġjużi u missjonarji nitolbu. Nitolbuk għal paċi fid-dinja nitolbu. Nitolbu għal Franz tewma biex tinsaħħtijietu kollha u twaslu fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Missier Qaddis li taħles l-umanità mill-ħażin, għamel li aħna nġeddu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' ibnek f'dawn il-misteri qaddisa, infittxu li naħdmu bla ħeda għal bini tas-salta tiegħek fid-dinja. Glorja lilek issa u għal dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej il-qatt u l-offerti tal-poplu tiegħek biex l-amministraturi tal-misteri tiegħek jikbru dejjem fil-għadd u jibqgħu sħaħ sal-aħħar f'imħabtek. Bi Kristu Siedna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Fih intoġbok kollox iġġedded u lil l-kol tajtna li nieħdu semm mill-milja tiegħu. Għaxħat li kellu n-natura ta' Alla xejjen lilu nnifsu u b'demmu li xerret fuq is-salib għaqqad fi slim il-ħlejjaq kollha. Għalhekk kien tollejtu fuq kollox u sar is-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min joqgħod għar-rieda tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intendu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti.
Għaddi stassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddi salet nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħibati ħajr ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tefkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Biċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Franz Tewma li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-magħmudija miet fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jilxox ta' l-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naflu lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulejn minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija. Inti tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Bil-ħidma tal-Ispiritu Santu tal-ġisem u d-dem għad-tistijak
Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nobet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoq lejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu ħaresni għal-ħajja. Inu bil-wifa nidu flimkien il-ringrazzjament ta' wara qalbin. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbalni, Ġesu ħanin nismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħaresni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani, biex mal-anġlu u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu.
Tmajtna mulej bil-ħobs tas-sema. Għamel li b'dan is-sagrament tal-imħabba, iż-żerrija li inti xxerret bil-kotra fil-għalqa tal-knisja tiegħek tikber u tagħti l-frott billi ħafna jażlu għalihom infushom ix-xortej li jaqduk fl-aħwa kollha. Bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta famarijiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju. Nofruhom skont l-intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna għal persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murejn miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murejn miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murejn miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħażtek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.